Service ieħor ġewwa River of Love Malta. We welcome our brothers and sisters. We know that we have some brothers and sisters following from Pakistan, but we remind you to watch us in the morning because obviously this will be in Maltese. We also have our brothers and sisters from Italy. Some of them may be watching, our fratelli e sorelle italiani che ci stanno seguendo anche dall'Italia, però ovviamente se non capite il maltese avrete bisogno di un miracolo di interpretazione delle lingue. Alleluia. Praise God. Hallelujah. Let's pray. Ejja nitolbu għawa. Kulħat jitlob miegħi Missi Qaddis. Abba Missier, ejdilu minn qalbek. Kellimni. Għamel il-kelma tiegħek. Tidħolli f'qalbi. Tinvadili qalbi. U tini revelazzjoni ħajja u verità. Mulej Ġesu. Tkellem il-qaddej tiegħek. U grazzi lill-kelma tiegħek tbiddilni u titrasformani u ma tħallinix nibqa' l-istess. Niddikjara illum nirċievi l-kelma tal-mulej u qattu qatt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru malaj fil-ktieb ta' Luqa kapitlu 18. Illum ħanerġa' nitkellem fuq il-fidi. Issa tgħidli ġejja konferenza tal-fidi li ħad tkun mimlija talim, preachings fuq il-fidi. U fl-ispirtu tiegħi ħasejt il-mulej jisu ma jħallinix immur fuq xi messaġġ ieħor bħalissa ma nkompli nitkellem fuq il-fidi. U rridkom tisimgħu bir-reqqa. Jekk ma smajtux il-messaġġ tal-erba' li għadda, morru isimgħu ħaħwa. Fi ktieb ta' Luqa 18, vers 8, jgħid dan il-kliem. Intom taħsbu li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi. Nfakkarkom li dik l-iskrittura mhijiex għad-dinja. Hija għall-poplu tal-Alla. Alla ma jmurx il-fittex il-fidi fil-qlub tad-dinja, il-fidi jfittex fil-qlub tiegħu tal-poplu tal-Alla. Imma s-sena ftita. Hawnhekk da Ġesu qed jitkellem. Intom il-poplu tal-Alla. Kemm minnkom il-fidi tagħkom ġiet iċċalenġjata kemm il-darba? Kemm il-darba ħassejtek ħaditlef fil-fidi? Kemm nkunu onesti. Kemm minnkom il-fidi tiegħek ġiet iċċalenġjata u bdejt tiddubita serjament il-fidi tiegħek. Ħolli dej. Tistgħu tkunu onesti għax ħafna Kristjani għaddu minnha. Grazzi da dawk li għalejtu idejkom, naħseb hemm oħrajn, u grazzi wkoll dawk li ma għalejtux idejkom għax tajjeb. Praise God. Irrid jaħasra hemm xi ħaġa li nixtieq li tidħolilkom b'revelazzjoni f'qalbek. Diġà semmejtilkom nhar l-erba' ma ħanerġa' nsemmiha llum ħalli nerġa' nagħmel aċċenn. We focus a bit on this. Morru fil-ktieb tal-ewwel Timotju. Morru l-ewwel Timotju. L-ewwel Timotju. Ħaneddikom għaliex kemm hija importantissima li int tieħu ħsieb li ssaħħaħ b'mod konxju. Mhux b'mod każwali, konxju. Ħantikom eżempju. Intom kollha tieklu, naħseb il-maġġoranza tagħkom tieklu kuljum. Kuljum. Jina u inti tafu li hemm affarijiet li jekk tikollhom kuljum mhux tajjeb għalik. Hemm affarijiet li jekk tikollhom kuljum ħażin għalik, anzi jaqbilek ma tikollhomx kuljum. U hemm affarijiet li għalkemm huma tajbin imma m'għandek bżonnhom kuljum. Però mbagħad hemm affarijiet li ma tistax tgħaddi mingħajrhom kuljum. Jiena nħobb pineapple, il-pineapple pie u anka l-pineapple il-frotta. Inħobb, per eżempju, il-lemon meringue.
Pero believe it or not, illum ma nħobbux. Fanina, fimma lemon meringue nħobba. Sawa? Il-lemon meringue, il-lemon ma nħobbux. I know it's strange, ma lemon meringue, il-kek, yum. Sawa, nħobb il-strawberry meringue. Dal-waqt il-berde. Għara ma tmorrux iġġibu li xurux ma t-strawberry meringue, saċi spiċċana uħodhom s-sana wara, ta' Le, imma nħobbhom dal-affarijiet, per eżempju, vera. Imma mhux tajbin għalijek nkollhom tal-jum kuljum, ta'? Ammen tafu li mhux tajbin għalik jekk tikollhom kuljum daw. Sewwa. Hemm ikel li forsi mhuwiex ħajamilek ħsara bħalma tagħmilek ħsara pasta jew biċċa cake. Hemm ikolli forsi ma jagħmilek ħsara imma taf li jekk tiklu kuljum mhux tajjeb għal ġismek, qabel jagħmilek irritazzjoni jew id-diġestjoni tiegħek jaqlibilek għax mhux tajjeb kuljum, tajjeb li tieħu ftit pereżempju. Però mbagħad hemm ikel li mingħajru int kuljum ma tistax tgħaddi mingħajru. Hawn xi ħadd jaħseb xi ħaġa. Bravu l-ilma. Infanti anke Ġesu qal il-bniedem ma jgħaddix mill-lat naturali, pratikament qed jgħidlek ma jgħaddix mingħajr il-ħobs u l-ilma. Imma għandu bżonn il-kelma tal. Issa kuljum, mela jiena u inti kuljum m'hemmx ġurnata tgħid tara dil-ġimgħa ħanaqbżu l-ilma. Anke jekk tieħu xi soft drink xorta mħallat bil-ilma, għalkemm mhux healthy, ma ninkoraġġikomx, imma xorta mill-ilma ġi maħallat. Sewwajna soft drinks nobodhom onestament ma nuħux soft drink wieħed. F'ħajti qatt. Kien hemm żmien nħobb naqra ma rridx nagħmilhom reklami dak tan-numru 7. Sewwa, imma idejjaqni, ma nafx għaliex idejjaqni. Allura soft drinks ma ħobbhomx. Apparti li bux tajbin u healthy għalikom by the way. Kontu tafu li soft drinks joqtlukom l-immune system? Kċina ma' Gordon Ġamaġi. Ħalali. Anyway, imma vera, għal dawk li tħobbu ħafna soft drinks joqtlukom l-immune system. For no extra charge l-informazzjoni. Sewa, imma l-ilma huwa ħafna tajjeb għalik. Ħafna tajjeb għalik. Per eżempju, in-nuts tajbin għalik. Kuljum jiena, believe it or not darraġa l-għallimili, hawnhekk, nieħu pon Brazil nuts u hazelnuts. Nieħu jisu 5 jew pon żgħir kull. Sewa, nieħu dak. Mela inti taf li għalkemm tista' tikol kollox, però hemm ċertu ikel ma tistax tgħaddi mingħajru biex ikollok healthy life physically speaking. Hemm suġġetti fil-Bibja u anke nħobb nagħlimhom jien. Pereżempju fejqan. Joġobni nħobb nagħlem ħafna fuq il-fejqan. Affarijiet pereżempju fuq l-aħħar żminijiet tal-mulejt tieni miġjarreb ċer, siġilli u żwiemel u l-ħmir u minn kollox insomma. Sewa, joġbuni nagħlem fuqhom imma m'għandi bżonnhom regolari fid-dita spiritwali tiegħi dawk. Però mbagħad hemm affarijiet li għandi bżonnhom regolari fid-dita spiritwali tiegħi. L-imħabba kontinwa tkun fid-dita spiritwali tiegħi dik. U l-fidi. U t-tama le, ħanidu hekk, jekk topera f'daw it-tnejn, it-tama ħatopera fiha wkoll għax hija l-bridge bejn l-imħabba u l-fidi. Imma ħanabdu ma' daw it-tnejn. Jekk intom taqbdu l-istorja, tkunu tafu għaliex daqshekk importanti dil-fidi. Għaliex nitkellmu fuq il-fidi, għaliex daqshekk importanti dil-fidi. Tifhem inti, meta tkun salesman, is-salesman xibih. Mhux prodott, dak li jridu jixtru. Int ma tbiħx prodott li ħadd ma jfittxu. Tbiħ prodotti li jfittxu in-nies. Jekk ma tixtala il-business tiegħek wara ġimgħa. That's an idea for some of you to have a business. Amen. Mela inti tbiħ prodotti li jfittxuh. Xi jfittex jattakkalek iktar ix-xita? Il-fidi, kuljum jattakkalek il-fidi ix-xita. Ħanajdilkom kemm jattakkalek il-fidi kuljum. Jiena tkellimt fa' affarijiet nhar l-erba' li għaddew li ħafna minnkom qalu li laqqas kont nafa dik u ħan nirrepetihom illum għal dak li ma semgħux.
Mela, fil-ktib ta' Ġenesi, daw Adam u Eva kienu qed jgħixu f'Babel li fl-epitomija tal-imħabba talla. Kienu nsim l-imħabba daw. Qatra xi darba kellhom xi tentazzjoni qabel ma daħal id-nubed ngħidha kollu li jgħidu lejt Alla jħobbni. Xejn. Meta ġie x-xitan ma saqsihomx imma Alla vera jħobbok. Le. Ix-xitan it-tentazzjoni hija ma' Adam u Eva hija l-istess mija kuljum. Kuljum! Imma Alla vera qalek kuljum. Kuljum. U jekk jasraqlek il-fidi, dak kollu li għandek bżonn mill-Alla inti, taf li ma tistax tirċivih. Għax l-unika way li tista' tirċivih inti bil-fidi biss. Tgħid li ma naf nies fiqu, ħanitkellmu għal fejqan, li mhux bil-fidi tagħhom. Imma Alla uża l-fidi ta' ħadd ieħor biex jitlob għalihom. Għadni ma ntqajt ma' ħadd fid-dinja mhux f'Malta li kien miexi f'nofs ta' triq, pereżempju jitzappa. Mabda' wara. Wow! X'kien dik? Qatt ma saret. Dejjem ikun hemm conduit. Sopranatural, fidi u l-manifestazzjoni tas-sopranatural. Mela, kisser il-fidi, ħalli inti qatt ma tista' tara is-sopranatural. U l-fidi ma jkissrilek xax jgħajrek, jew għax insulentak, il-moment li jġilek tiddubita. U inti tibda tikkonsidra dak li qallek biex tiddubita. U jkissrilek il-fidi. Aħna ngħidu bil-Malti ċajta ma vera. Bniedem ħares se jżewġ affarijiet daqqa jitwerreġ. X'ma tiżen? Il-Bibja tgħidlek jekk tħares se jżewġ affarijiet daqqa ma tirċievi xejn minn Alla. Ġakbu jgħid 5 sa 7, rajni għal l-4. Il-bniedem li mela inti għandek il-weda talla u x'tettejlek id-demonju. Sa-demonju x'juża? Ċirkostanzi, feelings, emozzjonijiet, ħsibijiet, moħkomaw, kliem, tfessfis. Appart il-gossip li jisir anka biex jaħwa fil-knisja li jrid jieqaf għax huwa qudiem Alla u tfessfis fil-widnej ta' ġħud mill-ħwa fil-knisja li jrid jieqaf għax huwa qudiem Alla wkoll. Sewwa, apparti dak, it-tfessfis tal-għadu. It-tfessfis għax it-tabib qal. Għax smajt fuq il-television jgħidu, għax fuq il-Facebook bdew jgħidu, għax qed jgħidu, għax x'qed tisma'. Mela dak kollu li qed ifessfes l-għadu u juża mezzi tiegħu qed jeddidlek xejn Alla. Kontinwament, kontinwu kuljum, 1000%. Kuljum. X'qaltlek il-mami, x'qallek id-dadi, x'qallek il-boss, x'qaltlek il-kelba, x'qaltlek il-bank account. Għaw xuħut minnkom il-kalba ta'kom titkellem. U mux qed nirreferi la l-mara u la qasazzija. Amen. Please aqbadda di, għandi 4 paġni x'nippritkalkom, anke jekk naqbad u niqaf b'di biss, tiġarridkom tifhmuha. Il-battalja li ffaċċajt inti llum żgur x'inhi kienet il-fidi tiegħek. 100%. Ġi x-xitan ġi biex inti tiqaf taqta' qalbek u kif jgħidu bl-Ingliż, you give up. Give up on what you believe. Kemm serja l-fidi? Mela issa ara kemm tagħmel sens lu tħda 6 huwa impossibbli toġob l-Alla mingħajr fidi. Mhux diffiċli ta'? Impossible. Mhux diffiċli, impossible. Illum għaw waħtaw li naf li mhux l-unika waħda
Imma qalt li pastor għandi bżonnok għax qed inħoss il-fidi tiegħi qed tiġi nafx qalt li eżatt it-testjata jew qed inħossni qed nitlef il-fidi. Ma qaltlix qed inħossni qed nitlef il-fejqan jew qed nitlef il-barkiet jew qed nitlef it-tama. Il-biċċa kbira hija qed nitlef il-fidi. Issa min jitlef it-tama għax telef il-fidi, Issa, onestament, kemm baqalu Ġesu biex jiġi, ma nafx. Għal dawk li studjajtu l-istorja tal-aħħar ta' żminijiet, nafu li ħafna kontinwament jgħidu Ġesu dal-waqt ġej. U vera ġej dal-waqt. Imma hemm ċertu sinjali jridu jiġu u jseħħu qabel ma jiġi. Allura issa jekk jiġi u jaqbeż id-dottrini kollha, praise the Lord, hallelujah, let's go and have a party. Amen? Thank God. Imma jekk għad baqalu biex jiġi, aħna nafu żgur li viċin ħafna tal-miġja tiegħu u nafu li iktar ma joqrob Ġesu iktar ħajrvilla d-demonju. U jekk qed tindunaw dak li qed jiġri, id-demonju qed jirvilla. Għax bħalma tgħid l-Iskrittura fl-Apokalissi u x-xitan niżel fuq din l-art brabja kbira. U xejdilhom Alla l-qadisin tiegħu kif jirreżistuh? Ibqgħu sodi fil-fidi. Mela x'irid jattakkalek biex jibilak? Il-fidi. Kull min telaq minn River of Love, jew telaq minn knisja oħra u telaq ħażin, u telaq u mar lura id-dinja, ma telaqx mħabba l-pastor, jew mħabba l-mara, jew mħabba d-dikkin, jew mħabba d-dawl, jew mħabba l-air condition, jew mħabba x'indumu għax mħabba m'għandhomux biżejjed. Tilef għata qalbu u abbanduna l-fidi. Għax il-bnidem li verament għandu l-fidi, jimxi bil-fidi, jibbaża ħajtu fuq il-fidi, u meta ngħidu fidi ġifi mhux fidi fl-arja, fidi fuq x'qal Alla. Il-pastor ma tagħmilx id-difenza x'għamel. Il-mara tiegħu ma tagħmilx differenza xejn. Il-pass xejn Mario, xejn Mario, xejn Ruben, u xejn Joanne, u xejn whatever. Jistgħu qabli forsi jgħidu xi ħaġa li jdejjaqni, ma fl-aħħar mill-aħħar jiena mibni fuq il-kelma tal-Alla bil-fidi. Allura l-bniedem mibni xejn ma jitħarrek. Xejn ma jitħarrek. Inti taħseb li bħala pastor ma jkollix tentazzjonijiet ukoll nitlaq minn River of Love u mur knisja oħra. Amen. U neħles minn ruxmata ħesses li tuni ġut minnkom. U naqleb. Le, naqleb, mux naqleb, le. Jien naf naqleb ortodossu. Insi ortodossu naqilbu da fuq. Le, għad nitċajt. Għad nitċajt. Hallelujah. A spoonful of sugar makes the medicine go down. Amen? Hallelujah. Mela, ħanaraw issa l-ewwel Timotej 4. Kulħadd jgħid lil dak taħdejh ibqa' sod fil-fidi. Ibqa' sod fil-fidi. Tħallix ix-xitan jisraqlek il-kelma tal-Alla. Alleluja. L-ewwel Timotej 4 ara kif vera. L-Ispirtu Santu l-ewwel Timotej 4 vers 1 jgħidilna ċar li fl-aħħar ta' żminijiet xi wħud jitbedu għandi aptitek inżarrat waħda mill-għawweġ bħalissa. Ħadd ma jiskandalizzaru. Għaċwieċ mill-fidi jitilqu. Vera ċwieċ. Mhux mill-fejqan jitilqu, jew minn talim tar-rapture jew tat-tieni miġġa ta' Ġesu, jew tad-deċma u tal-offerta,
jew inkella whatever semmili li ma titlu din mill-fejdi jitilqu. Kull persuna li qed tarani bħalissa u minn tixaw u wed minn dawn in-nies jalla jġiblek il-konvinzjoni f'qalbek u tinduna li Alla qed isejjaħlek lura għax ix-xitan ġie u saraqlek il-fejdi u once saraqlek il-fejdi saraqlek kollox. Adam u Eva kienu kontenti fil-ġin ta' Eden ma jonqoshom xejn. Ġelhom jiddubitaw x'qal Alla. Irreplacjaw billi emnu konsidraw x'qal id-demonju fil-posta li suppost jikkonsidraw biex xejn Alla. U tilfu kollox. U la għamlu adulteru. La raw blue film, jew green film, jew purple film. Kemmi soda di, kemmi importanti? Għax bdejt ngħid lill-mulej bdejt ngħidlu għaliex hija sekk importanti di mulej għalik. Għax jiena nintaqa' pereżempju ma' Kristjani jgħidu li jiena nħobb imma nħossni fil-fidi dajjef. Uj, sunna ftit. Dik tħodix lightly da jekk tħossok fil-fidi dajjef tħodix lightly. Għax mhix xi ħaġa li inti tista' taffordja tħossha bħasbej xi ħaġa sekondarja. Li inti tkun sod fil-fidi hija xi ħaġa primarja. Għax inha inti rridu nibqgħu sodi fil-fidi sal-aħħar ta' żmien u jekk aħna ħanaddu minn ċertu persekuzzjonijiet u moħħkom hemm u iftħu għajnejkom! Għax il-COVID-19 ħad tkun bħal playpen game għal dak li ġej. Bħalissa il-pajjiżi madwar id-dinja iridu jġibu taħt is-sudditu kontroll assolut tal-ħu. Jiġifieri jneħħu s-sovranità u l-libertà tal-għażla tiegħek ta' kull ċittadin tad-dinja. U nemmen li mhux anke jekk jagħmluha fil-pajjiżi xorta ħajkun hawn rebus kbir għax mhux dawk li ħajqumu kontra tagħha mhux bil-fors ħajkunu biss Kristjani, ħajkunu nies li ma jridu l-ħadd jiddettalhom x'jagħmlu b'ġismek. Meta tiġi għall-mediċina x'tieħu ġo ġismek u le. Imma qogħdu attenti għax hija realtà, di mhix fittizja. Il-ħu bħalissa jridu u Malta qed tiġi mżefna wkoll bħal kumplament sewwa u jekk il-gvern ta' pajjiżna ma jgħidx le ħadd tkun awtomatikament iva. Jiġifieri mbagħad għadha btada once il-ħu jiddeċiedu li jissaw pandemija u ħafna drabi jibdew huma bħalma bdew l-oħra. Mura mer riċerki tiegħek qalbi tiegħi. U jqaf isma' l-politikanti mixtrija pajjiżna Maltin. Ejlix ħad għamel int? ħad issarkar ġewwa? Meta inti ħad iffaċċja għalhekk qedtilkom nhar l-erba' dak kien test. Qabel meta kont immur l-iskola jiena kien ikonna mid-term test and final exam. Il-mid-term test għaddejnieh. ħafna fejljaw. Ġej l-eżami. ġej l-final. U kif ħajkollok telbu? Billi tkun sod fil-fidi. Amen. Ħajrkom kemm importanti. Mela number 1 rajna ix-xitan attakka lil Adam u Eva fil-fidi. Hawnhekk qed jgħidlek Ġesu la jiġi fil-knisja tiegħu xi wħud mill-knejjes mhux talli mhux ħajsibilhom fidi, talli ħajsibu l-pastors jattakkaw il-fidi. Nice church. Send me membership. Aħarbu jekk tkunu tafu xi ħadd bħal daw aħrab għax laqqas taf x'valen u qed jiġi moddi lilek. U int kontabbli. Sewwa għas jistħu minn Alla. Ma xi darba jitwerru minnu. Tal-ħsara li għamlu. F'Mattew kapitlu 25, vers 21 u 23, Ġesu jitkellem fuq dik il-parabola tat-talenti li hu l-xwiegħed ta' 5 l-xwiegħed ta' 2 u l-xwiegħed ta' 1. U l-dawk li dawhom 2 u dawk li ħortaw 5 ġew u kienu fidili. U Ġesu jgħidilhom dal-kliem dawk li ġew lura
billi irdupjaw dak li Alla fdalhom. U għallilhom sewwa għaddej tajjeb u fidil. Bl-Ingliż faithful. Il-kelma bl-Ingliż fisser full of faith. You remained full of faith till the end. Inti bqajt mimli bil-fidi sal-aħħar. Amen? Efesin kapitlu 6 vers 16. Tiftakar l-elenku li Pawlu jagħti? Kulħadd jafa l-armatura tal-la jaf biha? L-armatura tal-la. Efesin 6. Kulħadd jafa jgħidlek ilbes l-elmu tas-salvazzjoni, il-kurrazza tal-ġustizzja, iż-żarbun tax-xandir tal-Vanġelu tal-paċi, ix-xabla tal-Ispirtu. Però xaġa interessanti jgħidlek imma fuq kollox. Fuq kollox. Above all. It's part of the armor you can't afford going out in the battle without. Hija parti bil-armata li ma tistax tmur għall-battalja mingħajrha. Għax m'għandek luħ ta' xejn. It-tarka tal-fidi. Xi tfisser it-tarka tal-fidi? Min fejn ħanġiba it-tarka tal-fidi? Biex nagħmilkom sempliċi kemm jista' jkun. It-tarka tal-fidi hija dik is-sistema ta' twemmin li inti bnejt f'qalbek li meta tiġi tħabbatlek problema, marda, biża, dubju, kwistjoni fil-pajjiż, maltempata, meta dik it-tarka minn ġo fik li inti bnejt u investejt il-ħin tibni. U minn flok tibda ma ħammut, ma ġeja fuqi, ma mi help. Jimma nafx għalfej ħafna għajdu l-ilma. ħafna kristjani għandhom sallu miġanta kif iġġom miġodon. Madonna! Ma jent mux kristjan. Ġvi fl-axħar moment ħajtek il-Madonna ħadajja den. Good luck. Tifem? With all due respect, inħobbu l-Madonna li ovvjament jgħala għama ġo pajizna, jisima Marija, Sina Ġes Kristu. Sewa, imma tawala għamil Malta u kol, tawala. Ma jimportax. Sewa, imma anka kristjani ġom xaħġa Madonna jgħidu l-ewe. Inta rajt aħna jgħu maħnix. Biddila id-diska qalbi tijaj. Erradikaw kisser fissem Ġesu Kristu waħraqa. Jina meta xi ħaġa ġiġanet, Jesus! Ħalek għram id-demonju jħarbu. Amen! Hallelujah! Amen! Anyway, sewa, mela, u għall-eżis kattolċi, issa għal minn uħab il-verita, jak ma tħobx il-verita, kompli għaffeċ. Tista sejħila minn filosofila xie għal-Madonna, mux ħadġi. Għalek il-Biblia tgħidlek kull min sejjaħ li żem tal-mulej Ġesu Kristu jisalva. Issek ma tiġi salva, kompli għaffeċ. U bħalma tgħid fl-ewwel Korintin 14 vers 38, ħalli l-ignorant jibqa' ignorant, min irid jibqa' ignorant. Hallelujah. We live in a free world, even hell is free. Hallelujah. All right. Mela. Ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi. Isimawa, minn l-armatura kollha ta' issa tiġix tgħidli jiena ħanoħroġ għall-armata mingħajr l-ermu tas-salvazzjoni. Jew mingħajr ix-xabla tal-Ispirtu laqqas qiegħda f'idejk qiegħda f'ħalqek ix-xabla tal-Ispirtu by the way. Sewwa kollha tittuda. Imma jekk hemm xi ħaġa żgur ngħidlek jiena nista' mmur sa ċertu punt. Nilbes armatura u forsi ninsejt iż-żarbun, mhux tajjeb sewwax jekk inti ħadd iġġieled kontra tiegħi kull ma nagħmellek intik daqqa ta' seba' fuq nirfisek subbak iżoda seconds biċċar. Sewwa ġifieri, imma meta inti ħrix mingħajr it-tarka tal-fidi, u t-tarka tal-fidi ġifieri tiċċirkondak għax kienet tkun it-tarka, kienet kbira kienet tiċċirkondhom. Sew imma dik it-tarka tal-fidi ġifieri inti tant imtlejt bil-kelma tal-fidi tal-Alla li once li jiġilek xi ħaġa l-ewwel li ma tagħmelejt. L-ebda arma msawra kontra tiegħi ma tirnexxi. U kull insin kittibliku kontra tiegħi jien inġibu fix-xejn għax dan huwa l-wir tiegħi. Bħala l-bniedem tal-la tal-mulej. Midluk minnu f'isem Ġesu Kristu. Nibda niddikjara. Ix biżax qal fuqi, erġejdli. U taħseb li hekk ħadd jiġri bradel. Ix biża. Int balalu jew balalu.
Kif tisma' xi ħaġa li missitlek dik it-tarka tal-fidi x'tagħmel int? Tqum dik it-tarka tal-fidi ġewwa fik u tkisser kull ħaġa li tmur kontra dak li huwa il-fidi talla fik. Mela tgħid x'inhi x'qal eżatt? Qal kif qal ħamweġġa jew kif qal li ħammut u kif qal li ħanex u kif qal li ħamlimrat. Balalu. U balalu int li tirrepetih by the way, ngħidlek. Għax qed juża lilek id-demonju. Għax id-demonju dejjem ifittxex vuċi. U taf għaliex? Għax dejjem jimita l-Alla. Għax il-fidi għandha vuċi. Il-fidi qatt m'għandha ħalqa magħluq, kulħadd jgħidha. Il-fidi qatt m'għandha ħalqa magħluq. Il-fidi dejjem għandha vuċi. U l-fidi għalkemm supposta fuqha di, suppost tajt biss dak li għajt Alla. U għal dawk li nsejtu xi tfisser il-fidi mhix tama. Tinsewx dik. Għax it-tama tħares il-qudiem, il-fidi tħares lura. Tħares lura ġifieri topera minn dak li diġà Alla diġà wijat. Dik tfisser il-fidi. Jiena nopera, jiena m'hemm bżonn xi ħadd jiġi jgħid li ġejja gwerra fuq id-dinja, lest. ħadd m'hemm bżonn jiġi jgħid li inti smaj bil-pandemija li ġejja u li ħajamlu xi virus u mbagħad jifirxu fuq id-dinja biex imbagħad kulħadd ikollu xi faċċin bil-fors għax hawn ma ta' pupazzi u ħafna jmorru knejjes. Sewwa, taf li ġej, skolli naf. Ma inti ma taqrax il-Bibja, jiena diġà preparata x'lest. Naf xtejt il-kelma. U naf xtejt il-kelma għal dawk li jżommu għajnejhom fuq Ġesu Kristu. Li l-ebda ma msawra kontra tagħhom ma ternexxi f'isem Ġesu Kristu. Halleluja. Il-konfidenza tiegħi lajja fil-mediċina u laqqas fiċ-Ċina. Mediċina. U laqqas fil-vaċċina. Il-konfidenza tiegħi hija fil-mediċina ta' Kristu, il-kelma qaddisa tal-Alla li tidħol f'qalbek u tfejqek. Taf li hawn ħafna Kristjani u jekk inti wieħed minnhom illum please indem għal ġid tiegħek. Ma nafx għaliex, iridu jfiqu, iridu jinħelsu, iridu jitbirku u joqogħdu jaraw ruxmata teledrammi Maltin mimlijin depressjoni. Kemm int fjak ġbin. Għandek il-ħin hekk taħlih u mbagħad għax għaddi ma fiqx. Għanejlek tiġ tara teledrammi ieħor forsi jmissek il-mule. X'qed tistenna? Kemm hawn min huwa ċeżajra u ċekbira bit-tikka u bla tikka, ħalli nagħtuhom kollha. Inti trid riżultat f'ħajtek jew tibqa' kif int. Għax jekk tibqa' kif int, kompli kif int, u hekk ħadibqa' kif int. Imma jekk tara differenza tagħmel xi ħaġa differenti. U hemm riżultat u hemm xi se tagħmel differenti għax Ġesu ma ħallikx b'xejn. Ma ħallikx fil-għama. Tara d-teledrammi Maltin u fuq ma tagħmelx differenza fuq li ma stazzjon kollha huma rubbish. Għajd li l-imwieħed minnhom iżidlek qatra fidi u jżidlek 1 centimeter iktar viċin lejn Kristu. Kollu ħela ta' ħin taħli ħajtek. Issa, ħanejt xi ħaġa u kulħadd jgħid minix ħanoffendi ieħor. Minix ħanoffendi ruħu, ejja, kemm ngħidha. Everybody gets what they deserve. Kulħadd jieħu dak li ħaqqu. Għax jiena taf x'qed nieħu llum. Number 1 imħabba Kristu qed nieħu dak li ma qanix. U dak kollha kemm intkom imħabba grazzja tiegħu. Imma taf x'qed nieħu skont ma investejt għalija, qed nieħu għalija. Nirringrazzja lill-Alla għal dawk li Alla uża biex iwittu li triq. Bħalma Alla uża dal-ħmar biex iwitti triq għaliku. Imma issa ħejja qalbi tiegħi inti tittiekolta. Inti li tinvesti. U nuk li jien antik bufe hawnhekk u mbagħad tmur tara xi teledram tal-baħna nagħti. Għad għamillhom riklam ħażin, praise the Lord, halleluja. Gloria għal-mule. X'taħseb li Ġesu għad jaram daw? Taħseb li l-entertainment ta' Ġesu Kristu kieku jgħid fuq din l-għad jara daw l-ħmerijiet. Inta suppost mhux lilu tiġbaħ.
jew insejn. Jekk ħadd għalik għadha kif ġiet imreda tiegħek il-fidi. Għax il-bniedem li huwa mħawwel fil-fidi ta' Kristu xejn ma jħarku. Xejn ma jħarku. Xejn. Halleluja. Aħna l-koll qed nikbru u ħadd mu perfett. Naf li kollha qed nikbru, kollha qegħdin fi proċess. Imma ikber! Ikber! Come on, ejdel dak dan! Ikber! Come on, man! Kemm għandu monduru ma' din il-montanja? Amen! Il-fidi hija għażla. Għaliex minix Buddist? Għax ma rridx. Għaliex minix Musulman? Għax ma rridx. Għaliex minix atju? Għax ma rridx. Taf xirrit, nkun insalvat, nkun mimli bl-Ispiritu Santu, nara l-qawwa ta' opera tal-Alla qudiem għajnejja, u dak iġiba biss Ġesu Kristu ta' Nazaret. Halleluja. As simple as that. Simple as that. Amen. Mela l-fidi hija għażla. Għalhekk il-Bibja tgħidlek il-fidi tiġi permezz ta' smigħ. Ġifieri inti tkoll għandek żewġ widnej Alla tak. Almenu isma almenu b'żewġ widnej. Mela għal kull ħaġa li tisma' darbtej bil-fidi. Għal kull rapport ħażin li tisma' uża darbtej isma' id-doppju, double up on the things that what God said. Amen. Però ħanejlek ħaġa negattiva jiena darba minn saħħa. U mhux infittexa għax tiġi. Għax tiġi lil kulħadd. Ma wansi tiġi, immur ngħid u nibda niddikjara u nibda nirrilisja l-qawwa tal-Alla fil-fidi. Amen? Amen? Mela l-fidi titkellem. Krumani kapitlu 10 vers 8 tgħidlek il-fidi li tiġi bil-permess tal-ġustizzja titkellem. It speaks, faith speaks, brothers. Halleluja. Għaliex taħseb li Ġesu qal li intom bil-fidi tistgħu tgħidu din il-muntanja. Il-fidi titkellem. Il-fidi temmen il-kelma tkun ġo qalbek. Il-fidi tara. Aħna nħarsu lejn dawk il-ħwejjeġ li ma jidrux. Kif tista' tħares lejhom jekk ma jidrux? Għax jiena nħares kollox bil-fidi. Amen. Nagħmel deċiżjonijiet bil-fidi. Inħalli ħsibijiet jiġi gwodati bil-fidi. Fidi għal-lingwa tal-Alla. Timxi balla bil-fidi. Timxi fil-realtà tal-preżenza tal-Alla bil-fidi biss. Il-vittorja u r-rebħa tiegħek tinsab fil-fidi. Taf kemm il-versem fil-Bibja fejn tgħidlek il-fidi għal-vittorja tiegħek. Intom timmeditawhom dawn l-affarijiet għax jiena dakni kol dik l-ikla tiegħi. Amen. Jekk irid ngħix ħajja qaddisa ikkonsagrata l-Alla mhux bil-feeling għax ma nħossix pastor. Għax il-pastor ma jħossha infatti. Għalhekk nagħmel deċiżjonijiet bil-fidi għax il-fidi u l-feeling huma opposti. Għax il-ġisem iħoss mod imma Alla jgħid mod ieħor u l-għażel li ngħix bil-fidi mela ħareġ kont ġejt Alla. Amen. Mela bil-feeling għax hekk inħoss, għax ħassejtni hekk u ħassejtni hekk għalhekk hekk. Kwak kwak. Xi wħud ma tansax jagħmlu kif inbro kwek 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 kwek. Mhux ovvja bil-kwek kwek. Mhux ovvja kwek kwek. Għalhekk qed kwek kwek. Xċuċu San Anton. Għana ma tadajlin Kevin Pastor. I'm blessed by the best. I am established in righteousness. Jina stabbilit fuq pedament li ma jitħarrekx. Halleluja! Imma tgħidlix li ma tħoss xi ħaġa. Turrun.
X'ma nħoss bħalek u ktar minn dak għax imbierek. Kollox imbierek. Halleluja. Amen. Mela x'inti timxi bil-fidi tfisser ma tħoss. Għalhekk timxi bil-fidi għax tħoss. Inħossni offendu xut minnkom xi kultant. Inħossni mnikked xut minnkom. Inħossni mweġġeb xut minnkom. Inħossni ħafna affarijiet imma nimxi bil-fidi. U bl-imħabba. Għax dawk huma żewġ lingwi u daħluhom fil-pedamenti tagħhom li x-xitan ma jistax jifhem. Alla ma jifhem id-demonju ma jifhimx il-fidi u ma jifhimx il-mħabba talla. U xejn l-Iskrittura, il-fidi tissaħħaħ mitmuha mill-imħabba talla. Faith works by love. What love? Not my love for my wife, It's important that I love my wife, but not that love. No, actually I don't love my wife by my love only. It's not enough, I assure you. If you have any doubt, ask her. Mela. L-imħabba tal-bnidem hija mħabba ngost ta' qalbi tiegħek. Jekk inti għadek ma skoprejtix għamilha ġimgħa miegħi tibżax nagħmilek full-time course. Sewwa, l-imħabba tal-bnidem egoista. Imma l-imħabba talla. U meta nibda nimxi bl-imħabba talla, nissaħħa fil-fidi talla. Innota li d-demoni ma jifhimx l-imħabba talla. Allura meta jiena u inti noperaw bil-kontra, inti tgħid pattielu tgħid le ħambirku. Inti tgħid ejdlu u għejdil għalik x'qallek. U inti tgħid ma ngħid xejn, ħanejt xi ħaġa pożittiva. Dik l-imħabba talla. Tkun qed telep il-feeling. Tkun kontra, tinsiex il-lingwa tad-demonju hija l-feeling. Moħħhom hemm, this is a revelation. Naqblu Spiritu Santu, ejdlu Spiritu Santu, ħanaqbada di. Ix-xitan xuża biex jittanta l-Adam u Eva u jwaqqaħħom mill-fidi. In-natural. In-natural. Xi ħaġa li jaraw, xi ħaġa li jittemu, u xi ħaġa li jħossu. Il-mument li inti tibda tagħmel deċiżjonijiet fuq dak li tara, jew ittiem, jew tħoss waqqak mill-fidi. Adam u Eva sedaw qalu, minflok qalu, illa kemm tidher tajba dik il-frotta? Min jaf kemm tajba. Min jaf x'tomanda. Sewwa? Sedaw qalu hekk. Le, m'għandi bżonna dik il-frotta. Għax Alla tiġa qal. M'għandi bżonn imur paċi biex nieħu baż. M'għandi bżonn impejjeb il-ħaxixa jew il-werqa jew it-sokk. Għax Alla qal. Għaw min impejjeb il-pjanta sħiħa bil-pot b'kollox. That was a revelation talk. Amen. Ix-xitan ma jifhimx il-fidi. Il-fidi tfixklu lid-demonju. Tfixklu. Meta Alla tefa' d-demonju keċċeħ il-barra minn fuq minn ġoġġana, fejn tefaw? Fir-relm naturali. Amen. Alleluja. Kemm xi ħadd jitħaq gofru, jitħaq. Issa mhux tieqaf titħaq ġejda kitaq. Naf fim dak jien. Mhux kollha qabdu għalik għalhekk qedtilkom revelation dik. Imma isimgħuni. Ix-xitan it-tantom b'affarijiet naturali. Affarijiet li jkunu madwaru. Dak li Alla qallhom fejn kien? Fl-ispirtu, il-kelma tal-Alla hija spirtu u ħajja. Qed taqbad din. Mela x-xitan ħajuża is-sensi, in-natural. Għalhekk il-bidem ma jistax jopera fis-sopra natural għax moħħu fin-natural.
Għalhekk il-bnedem Talla li suppost huwa kull Kristjan, mhux xi kategorija speċjali, imma suppost kull minu Talla, dak li jiġri jibda jopera fis-sopranatural għaliex? Għax issa bħalma tgħidlek Kolossin kapitlu 3:5 tgħidlek moħħu huwa fuq affarijiet tas-sema, mhux affarijiet tan-natural, tal-art. U aħwa moħħkom hawn. Ix-xitan juża l-affarijiet naturali biex iwaqqak mir-realm spiritwali. U Alla juża l-kelma tiegħu spiritwali biex jerġa' jtellek mill-livell naturali. Jalla di tmorru dar u terġgħu tisimgħuha għax minn issa sakemm il-kol kemm minnkom Alla jsejħilkom biex tkunu miegħu. Di ħajkolkom bżonn tisimgħuha u ħatgħaddu minnha ħafna drabi għax il-fidi tagħkom hija kontinwament ittestjata. Il-fidi teleb ir-realm ta' Satana. Issa, ħanidkom xi ħaġa fuq l-imħabba malajr. Imxi bil-imħabba. Ħobb il-Alla qalbek kollha. Ħobb il-kelma tiegħu u l-modijiet tiegħu. Anka meta ma tagħmilx sens għalik fin-natural. Inti taħseb li tagħmel sens għal bniedem Talla li forsi qed jibża li m'għandux biżżejjed biex jgħaddi u jġib id-deċ mal-offerta tiegħu. Tigri kiedi fidi biex tagħmlu dak ħajja. Tigri kiedi fidi. Inti taħseb li tagħmel sens għal bniedem Talla li jiġi insulentat, majjar, imċappas bruxmata gideb, u mbagħad il-dak li jkun imur janqu u jaħfillu u jbirku. Taħseb li inti dak huwa, dak mhux prinċipji tad-dinja, dak prinċipji tas-saltna. Inti taħseb li tagħmel sens li meta xi ħadd jixtieqlek id-deni minflok tibagħtu jsaq il-ħass tal-marsa. Sewwa titħenna li tibda tgħid miskin imma dax jitkellem għax għandu ħafna uġigħ. Dak huma l-affarijiet tas-saltna. U titlob għalih. ħobb il-poplu tiegħu. Aħu ma tistax tħobb il-Alla li ma rajtx u tobbat il-ħuk li rajta. ħobb il-poplu tiegħu, ħobb il-poplu Talla. Ħobb il-Knisja. Taf li hawn Kristjani u probabbli qed jisimgħu nisa. Jgħidu li jiena ma nitlifx wieħed mill-messaġġi tiegħek u qatt ma jmorru mkien fellowship. Aħwa, please, inti mqarraq. Ma tistax tħobb ir-ras u tobbot il-ġisem. Għax ma nistax, għax il-Kristjani weġġawni. Mura għamela mal-Musulmani, wara ta' weġġaw xogol. Għamela mal-Buddisti u għaddura waħda, weġġak l-iktar. Sada mux ċuċati, immaturità, karnali, nies li minna li li huma ta' Kristu u jimxu skollox skont in-natural minn flok l-spiritual xejn Talla. Work hard. Aħdem minn qalbek biex iżomm l-unità fil-fidi. Unità smawa, unità. Xejlek l-iskrittura f'eżin. Unità fil-fidi. Unità fil-fidi. Unità fil-fidi. Unità fil-fidi. Kemm importanti dil-madoffi fidi? Kollox. Ħanejlek li mħabba Talla hija l-qalb. Il-fida huwa d-demm. Neħħi d-demm u titlaq il-ħajja. ħobb il-ledewwa tiegħek. U għażel li tarhom minn għajnejn Kristu. Praise and worship team. Ġesu qal li s-saltna Talla qiegħda foskom, Luqa 17:21. Tiġà dak kollu li għandna bżonn, tiġà jinsab fina fi Kristu. Aħna xogħolna taf xiex nirrilisjaw mill-reservoirs ta' Alla fina bil-fidi. X'qed tirrilisja inti? Qed tirrilisja s-saltna Talla jew is-saltna tad-demonju? Ix-xitan ħajibqa' jiġġielidlek kontra l-fidi tiegħek sal-aħħar. Il-konvinzjoni tiegħek ħatibqa' mhix imħarka. Ix-xitan jattakka l-fidi isimha moħħkom hawn.
Ix-xitan jattakkalek il-fidi biex jara jekk intix vera dik il-persuna li tajt li jien. U jekk intix vera temmen dak li jien qed tgħid timxi fuqu. Satana jittestjak biex jara jekk intix ħatibqa' fidil li Alla. U jekk tibqax dak il-qaddej fidil sal-aħħar. Jina u inti x'darba ħanidru qudiem Alla. U taf fuq xiex ħajjipremjak. Mamma mia kemm importanti dil-kelma tal-fidi men. Taf fuq ħajpremjak. Kemm inti bqajt mimli fidi. Faithfulness. Kemm inti bqajt mimli fidi. Fuq hekk ħajjipremjak. Qed tifhmuha? Jew nkella dbett mill-fidi. L-iskrittura tgħidlek fil-ktib tal-Luta 10. Luta 10 simgħu sess jekk tridu tarawha vers 32 l-qudiem, jew nkella simgħu biss. Ħanibda naqralkom minn vers 35, ħanħaffef ħarira. 35. Tarmux mela il-fiduċja tagħkom. Fiduċja. Ġifieri il-confide, confidenza tiegħek, il-fidi, tarmix il-fidi. Għax din iġġib magħha ħlas kbir. Tassew li teħtieġu s-sabar għandkom bżonn il-paċenzja biex tagħmlu rieda Alla u tiksbu dak li huwiet. Għax ftit ieħor, ftit ħafna u dak li għandu jiġi ma jdumx ma jiġi. Il-bnidem ġust tiegħi jgħix. Mhux imur il-Knisja jew qabad il-formula jgħix bil-fidi. Imma jekk jerġa' lura jien ma nittaxxax bih. Iżda aħna maħniex minn dawk, River of Love maħniex minn dawk li jerġgħu lura biex nintilfu bdew u abbandonaw imma aħna minn dawk li inkomplu nemmnu biex insalvaw. F'ħajjitkom moħħkom hawn. F'ħajjitkom immarkaw nies, immarkawhom. Facebook, Instagram, nies tax-xogħol. Tħalluhomx jiżrawlkom kliem ta' kontra l-fidi. Faith killers. Dak ma nies li minn għalihom qed jgħinuk u ma ħanejdlek tax inti smajt bi, imma ħanejdlek x'ħajġrilek. Le ma jimportanix. Tgħidli xejn qalbi. Ma rridx nisma'. U ħanejdlek maqdis żomm għalik. Ma rridx nisma'. Dawn huma nies li jħarsu lejn ċirkostanzi minflok lejn Alla. Qabli xi darba kienu xi nies li jħarsu lejn Alla u lejn il-wedit tiegħu, imma daw bidlu l-pożizzjoni tagħhom. U issa tiħarsu lejn ċirkostanzi. Ħarsu lejn l-istorja ta' Mosè. Isimgħuni moħħkom aħwa, please, Holy Spirit help us. Isimgħuni. Daw, tiftakru l-istorja ta' Mosè? Meta Alla ħales il-poplu tiegħu minn l-Eġittu, il-Bibja tgħidlek bruxmata, mirakli u eġubi. U ħarġu mill-Eġittu. U l-ebda mill-pesti u kastigi ma messom il-poplu tal-Alla. U raw il-lid setana tal-Alla. Daw għaddew minn żmien mid-deżert u matul da żmien kien hemm min beda jgergerax m'għandniex ikel biżżejjed. L-ikel mhux tajjeb biżżejjed. M'għandniex x'nixorbu. Għajjejna. Aħjar kif konna meta konna qar mill-issa. Aħjar meta konna skjavi għalmenu konna niklu kuljum żewġ ikliet. Issa m'għandna igergru. Mela meta tgerger x'qed jaffettwalek il-fidi. Ismawni. Mela daw waslu quddiem il-Baħar l-Aħmar. Taf x'ridu jagħmlu ħafna minnhom daw il-qattaċċe li ħafna minnhom jissejħu Kristjani u hemm xi wħud minnhom anke xi kultant jiġu River of Love. Tinelek x'jagħmlu daw? Issa x'għamlu? Hemm baħar qudiemna x'għamlu? L-baħar kbira ħafna.
Issa di kbira, issa x'ħan għamlu pastor? Issa mhux aħjar immorru lura kif konna? Isma' pastor mhux aħjar tieqaf titkellem fuq dawk l-affarijiet għax ara xed jiġri għandna baħar sa qudiemna. Pastor issa mhux issa ma taħsibx li qed tassaġġerhom issa ara fejn ġibta sar ara x'għamilt ara x'għamilt. Dew waħlu f'możeq tak jogħġbok. Aħwa ħanejdilkom ħaġa. Jekk intom jew xi ħadd jiġi jgħidilkom issa too late, għidlu for you it is too late. My God is the God who makes a way where there seems to be no way. Għax issa ma nistgħu nagħmlu xejn, għax issa peress qegħdin fliju, u għax issa għax il-liġi għaddiet. U għax issa Brussell xorta għamluha. U għax issa il-marda ħakmitni ħafna. U għax issa l-medicina ma ħadmitx. Iqaf! Jekk trid il-miraklu! Fisem Ġesu! Minn skjavitu sal-Baħar l-Aħmar ma rajtx idej Alla taħdem miegħek. Ma rajtux kif ħelsek u żammek ħajk kieku rrid joqtlok ma setax qatlok qabel. Kieku ridek tiġi jien naf makkes, ma taħsibx li se taħallik tiġi makkes qabel. Imma Alla reġa' testjon biex bil-fidi u xi wħud waqfu u xi wħud reġgħu lura għax qalu issa too much issa kbira wis il-biċċa xi qed niffaċċjaw. Moses, it's you. Ġesu, il-kap tal-armata. U aħna qegħdin ngħixu fi żmien kellimhom mulej qaddejs il-poplu tiegħek. Fejn Alla għandu bżonn 4 mosijiet. Mhux mosa u b'abbundanza. Moses fej jaraw triq avolja temm il-baħar. Jew almenu kapaċi jaraw bridge. Jew jaraw submarine. Imma jaraw way. Dak li Alla għandu bżonn dan il-ġenerazzjoni. Alla ma jgħaddis Alla tal-eżerċti. Qed ngħid lilek u Alla għaddis missieri. La ent għajjimtni f'din il-ġenerazzjoni. Dan il-baħar ħanaqsmuh. U m'għandix bżonn ikoll Malta kollha miegħi. Għandi il-kap tal-armata miegħi. Halleluja! Jesus! Issa wasalna fil-post fejn ma nistgħu qatt nerġgħu lura. Naf li hawn min irid ibiddel femtu, hawn min irid iżarmala u jolli l-arg daqshekk jitfal ankri. Le. Jiena ħanara dan il-baħar jinqasam qudiemi f'isem Ġesu Kristu. Għax Alla li ħariġni mill-Eġittu, Alla li temani, Alla li ħaħsibi, Alla li provdili, Alla kapaċi joqfroq din biċċa għadira qudiemna. Għalik baħar kbir, għal Alla besqa. Fil-ktib ta' Iżajja 34 tajt. Dan jgħid il-mulej, il-feddejt jako river of love, poplu ta' Izrael. U l-dawk kollha li tħobbu l-Ġesu b'qalbkom kollha. Minħabba fikom nibbat f'Babilonja u nizzel l-żbarrit kollha. U l-Kaldin jixru fuq il-ġifen. Jiena l-mulej il-qaddis tagħkom il-ħalliq ta' Izrael is-sultan tagħkom. Dan jgħid il-mulej li fetaħ triq fil-baħar. Unrot lil-mijiet qawwija nġorrom u neħħihom. Dan li ħareġ, dak li ħareġ karrijiet u żwiemel, eżerċti ġib u u nxteħtu fl-ard biex aktar ma jqumux inħlew bħal ftila
untfew. La titħarkux iżjed. Fi ġrajiet il-moddi, la taħsbux fuq dak li ġara qabel. Araw jgħid il-mulej jinser namel xi ħaġa fostkom ġdida. U feġġet issa. Għandkom ma attendejtux. Alla li kien mana meta rajna del-binja mixtrija. Alla li kien mana rajna ruxmata nisin ħelsu minn xjaten. Alla li kien mana li għalunna dak ma jistax jinbidelu mbidelu ġi trasformat. Alla li kien mana meta rajna l-om jaraw. Alla li kien mana li rajna t-sopop jimxu l-wheelchairs u jqumu ġol wheelchairs. Taħseb li għal-alla xaġa kbira li naraw dan il-bahar u dimna jinqasam u jinfiret. Halleluja! U l-edewwa tal-mulej kollha jindifnu ta' taħt il-baħar tal-la. Halleluja! Amen. Thank you, Jesus. Halleluja. Inbidel Alla. Taħseb li Alla nervus fuq dak li għaddej f'pajjiżna. Taħseb li huwa imbezza jew intimidat. Alla mis-sema jitħaq. U l-fittax il-min kapaċi jemnu. Jemnu. Mux jemmen fih. Jina nemmen fil-bambin. Jemmen fil-bambin tijak, għaduriet. Għax jekk Alla għamana. Jiġri xieġri. Xejn ma jistajrnexxi kontra dana. Għax aħna nifqu bil-fidi fih Kristu. U għajnejna ja fuq Kristu ġesu fuq anka jekk ikonna nimxu fuq il-bahar, sew jekkux imqalleb u sew jekkux lix. Halleluja. Meta Pietru mexa fuq l-ilma. U emmen. Il-Bibja tgħidlek wara ftit meta ħares lejn il-mewġ beda nieżel bl-Ingliż. He started sinking bl-Ingliż jgħidlek. Beda jinżel ftit. Anka li tinżel ftit hija fidi. Għax jiena provajt ninżel u ma ftanżelx ftit. Kif il-fisna għafu l-ilma, fum! Bħal sajjed tanżil, mux ftit. Amen. Imma Alla mux ħabbanduna l-poplu tiegħu. Minti tiegħu. Inti tiegħu sal-aħħar. Inti tiegħu anke jekk ma jiftħux il-baħar. Forsi fl-istorja tiegħi ma jiftħux il-baħar. Imma lini jagħmilni bħal jinnaf bħal dak hemm x'ismu. King of the Seas. Neptune. Kapa jamilni imjuna għal-bahar. L-Alla għajjimna o poplu tal-la jgħid il-mulej. Intom marfuħitux li jien għajjimtkom għal dan l-istaġun propju għal-issa. La jien għajjimtek issa taħseb li għajjimtkom issa għal xejn. Mela zommajnek fuq Kristu. Zommajnek fuq il-wedit tiegħu. Fuq il-baħar timxi. Il-baħar fejn hemm bżonn ikollu jinfera qudiemek. Bibien li ilhom magħluqin ċentinarji ta' snin. Żmien u snin jinfetħu qudiemek jgħid il-mulej. Għalhekk qajjimtek, għalhekk jien għadliktek għax jien il-poplu ma nħallihx waħdu. Jien Alla tal-eżerċti. Hemm xi ħaġa impossibbli għalija jgħid il-mulej. Xej, mela hemm minni, għafda fija. Dare to believe me and you will see great and mighty things. Halleluja! Kulħadd iqum bil-wifqa. Żomm ħarstek fuq il-mulej. Żomm ħarstek fuq il-kelma tal-Alla. Tiċċaqlaqx fejn Alla ma jiċċaqlaqx. Tiqafx still fejn Alla ma baqa jimxi. Imxi min natural għall-ispiritual. Min natural għas-sopranatural. Ikkonsidra x'wedek il-mulej. U inti tara l-wedit tiegħu f'din il-ħajja u fi-żmien li ġej. Ġesu huwa l-istess il-bieraħ illum u għal dejjem. Alla mhux intimidat u Alla mhux nervus. Bl-ebda gvern, bl-ebda tmexxija.
blebda korruzzjoni, blebda perverzjoni. Alla jgħet ifittex poplu li kapaċi jgħidlu mulej. Jiġri għajnejja fuqek. Għaw xaħat il-lejla tgħid li pastor dil-kelma kienet għalija holiday. Issa, erġgħu niżlu jdejkom, għax uħut minnkom għolejtu jdejkom to be nice with me. Jekk hawn xaħat minnkom tgħid li pastor, jien ħankun parti minn dak il-poplu li laħammur lura lejn l-Eġittu u laqqas ħaneqaf qudiem il-baħar, ħanaqsam il-baħar miegħek fi Kristu Ġesu. Jekk dal-persuna inta li jdejk. Dak huwa l-poplu li sejjaħ biex kun miegħi. Dak, kun nafa int. Jien naf min sejjaħ li. Jien naf il-minnaqdi. M'għandi bżonn niċċekkja kif huma sejrin l-affarijiet fid-dinja. Għax il-Bibja tiġi qalt li mill-lar għall-lar. Ma fissaltna minn tajjeb għall-aħjar. Halleluja! Amen! Kulħadd jgħid Ġesu! Halleluja! Itolbu dit-talba miegħi. Itlob dit-talba miegħi int lillum għall-ewwel darba. Tittamel deċiżjoni għal Ġesu. Ħanilkom ħaġa, dawk li intom tridu l-Ġesu, tridu tagħmlu deċiżjoni li issa taf biżejjed tiġa biex timxi miegħu, biex inti tkun tiegħu, biex Alla jaħtfek u biex xejn minn tal-għadu ma jmissek u ma jaffettwak. Iva jiġi kontra tiegħek imma ma jirnexxilux. Amen. U bħalma smajt il-lejla ħaj jipprova jattakkak fil-fidi. Imma inti tibqa' soqgħod fi Kristu u bil-fidi kompli mtella bil-kelma. Il-weekend li ġejjek kalla rejtek il-mulej ma jbiddilix il-messaġġ li ġiet ngħidilkom minn issa. Ħanitkellem kif inti tikkonsagra l-familja kollha tiegħek għal Kristu u biex il-familja tiegħek iġġibha santwarju tal-Alla. Amen. Li titilfuħx il-familja il-weekend li ġej. Mbagħad il-weekend ta' wara nagħmlu miracle service, mhux għax il-mirakli jsiru biss fil-miracle service. Halleluja, għax il-mirakli jiġru fejn hemm Alla tal-mirakli. Halleluja. Kulħadd jgħid it-talba miegħi issa sejs, għajda minn qalbek. Int lillum les biex tagħmel deċiżjoni għal Ġesu. Biex titwilet minn ġdid, tkun salvat. U biex inti tkun dak il-poplu li m'intix ħaderġa' lura. Għajda talba wara jgħidlu missi qadis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Nemmen b'qalbi kollha li jien ta' Ġesu. Nemmen il-kelma qadisa tiegħek. Bħalma tajt l-Iskrittura. Jekk bniedem jemmen b'qalbu li Ġesu Kristu huwa l-iben Alla. U jistqar minn fommu li Alla qajmu mill-imwiet isalva. Mela jiena nemmen b'qalbi li Ġesu huwa l-iben Alla l-ħaj. U li qajmu mill-imwiet bil-qawwa tal-missier l-iben u l-Ispiritu Santu. Ġesu kun sidi, ippossedini, imlini kull erja ta' ħajti, fil-Spiritu, fil-Ruħ u fil-ġisem. Jien ta' Ġesu Kristu ngħidlek id-demonju u niċħad kull dubju u nirrinunċja kull biża' minn fuq ħajti, kull kelma giddieba, kull ċirkustanza li l-għadu ġab kontra tiegħi inkissira u nġiba fix-xejn bil-qawwa tal-mulej Ġesu Kristu u l-kelma tiegħu. Illum niddikjara minn fommi jien ta' Ġesu. Mulej qaddis. Nemmen u konvint li int għajjimtni f'dan iż-żmien apposta. Staj ġibtni ġenerazzjoni ilu, jew żewġ ġenerazzjonijiet ilu, jew tlieta, imma għażilt li ġibni f'dan iż-żmien. U għal dan iż-żmien jien ir-risposta fi Kristu Ġesu. U xejn mu ħajbiżżani u xejn mu ħajintimidani għax akbaru dak li hemm ġo fija minn dak li hemm fid-dinja. Jien maħsul ikkonsagrat bid-dem qaddis ta' Ġesu. U jien illum nitolbok Abba Missier, fawwarni bl-Ispiritu Santu. Fawwarni bl-Ispiritu tan-nar tiegħek mulej. Marrit inħares lej l-ebda ċirkostanza, ma jimpurtanix jgħid dak u l-ieħor. Jien nikkonsidra biss il-kelma qaddisa tal-mulej. Dik il-kelma li hija affondata fuq il-blata ta' dejjem li ma titħarrek qatt.
Dan huwa l-wir tiegħi. Dan huwa l-futur tiegħi. Dan huwa d-destin tiegħi. Għall-glorja tiegħek Missier. Fissem Ġesu Kristu. Amen. Hallelujah! Jesus! Shout hallelujah! Hallelujah! Gloria li bulej. Daw kolla li intom fuq Facebook, YouTube, God bless you. Narakom għada fil-ħodu fl-10, jew il-ġimgħa d-dieħla l-4 u l-weekend li ġej huwa weekend speċjali ejjew għal-weekend li ġej fejn ħajitkellmu kif inti kollok tista' tagħmel id-dar tiegħek santwarju tal-preżenza tal-Alla. Come! Hallelujah.